Mit-tlieta l-Istitut għall-Istudju Turistiċi l-ITS irġa' fetaħ il-bibien tiegħu biex jilqa' l-istudenti li se jagħmlu bejniethom 160 sessjoni prattika fi 3 oqsma ta' studju li kellhom isiru fit-tieni semestru tas-sena akademika preċedenti. Lezzjonijiet li f'Marzu ma setgħux jitkomplew minħabba il-pandemija. Għalkemm qed jingħad li l-ftuħ mill-ġdid tal-ITS isegwi b'mod strett il-linji gwida maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa pubblika biex tiġi salvagwardjata s-saħħa ta' dawk kollha involuti, ħadd għadu ma jaf eżatt x'involvu dawn il-protokolli. Dan għaliex il-linji gwida ma ġewx ippubblikati. Fil-fatt kienu bosta l-għalliema f'dan l-istitut li tkellmu ma' Net News dwar it-tħassib, mhux biss tagħhom iżda anke tal-istudenti infushom. L-ITS xorta qed jagħmel kull sforz possibbli biex jipprovdi soluzzjonijiet ħalli l-istudenti jirkupraw it-tagħlim prattiku li tilfu fix-xhur illi għaddew. Fil-bidu tal-ġimgħa il-Ministru tat-Turiżmu qalet li kellhom ikunu 179 l-istudenti li daħlu lura l-ITS wara l-waqfa tal-COVID. Iżda minn dak li rajna t-tlieta filgħodu ftit li xejn innotajna moviment ta' studenti. L-ITS jiftaħ uffiċjalment ix-xahar id-dieħel.